Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. L-Speaker tal-Parlament ta' ruling brabta ma' ritratti ippubblikati mill-Gazzetta Kulħadd, ritratti li juru deputati nazzjonalisti jisfidaw għal-ġlied u saħansitra d-deputat Chris Sajt kellu jinżamm milli jibqa' sejjer għan-naħa tal-Gvern waqt seduta parlamentari il-ġimgħa l-oħra. L-Speaker qal li wasal iż-żmien li żewġ naħat tal-Kamra jiddiskutu linji gwidi dwar l-użu ta' mobiles biex jimġibtu filmati fil-plenarja u f'seduti oħra. Qal li kemm il-darba ma jkunx permess miż-żewġ naħat tal-Kamra m'għandhomx jittieħdu ritratti u filmati. Kien il-wib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista Robert Kutajjar li jilmenta fil-Parlament dwar rapport fil-Gazzetta Kulħadd li kixef l-attitudni tad-deputati tal-Oppożizzjoni fil-Parlament. Ir-ritratti pubblikati mill-Kulħadd juru li fost dawk li l-aktar li bdew isaħħnu l-irjuż kien hemm il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech. L-istess attitudni konfrontattiva baqa' jurija anke barra mill-Parlament, hekk kif meta ħareġ mill-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż beda jinstiga lil folla u jgħid lin-nies preżenti qumu minn hemm. B'reazzjoni għal dak li beda jagħmel Bernard Grech, il-folla bdiet tkun aggressiva, inkluż fil-konfront tal-ġurnalisti, tant li l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin kellu joħroġ kundanna għall-aġir ta' uħud mill-partitarji nazzjonalisti preżenti. L-Speaker Anġlu Farrugia kellu jissospendi s-seduta parlamentari waqt li kienet jitkellem il-Prim Ministru, hekk kif fil-Kamra qamet kommozzjoni sħiħa u d-deputat nazzjonalista Adrian Delija ma bedix iħalli l-Prim Ministru jitkellem. Wara li l-Speaker ara ir-ruling u tenna il-kundanna tiegħu għall-aġir aggressiv li wrid l-Oppożizzjoni l-ġimgħa l-oħra, Kutajjar reġa' qam jilmenta bl-Speaker jerġa' jċanfru. Hekk jogħġbok jieqaf ta' ngħidlek oħroġ, mela oħroġ, qed qed iġibrak bħal nies, oħroġ il barra. Hekk jogħġbok oħroġ. Qed ngħidlek biex toħroġ, onorevoli Kutajjar, jew inkella ġibrok bħal nies. Wara qam il-wib tal-Gvern Andy Ellul li wera solidarjetà mal-Speaker li wkoll ġie attakkat mill-Oppożizzjoni meta kien qed jipprova iżomm l-ordni fil-Kamra tar-Rappreżentanti. L-ewwel nett nuru solidarjetà miegħek għal dan l-aġir xejn.